Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-piżijiet marbutin mal-qalba ambjentali u maż-żamma tal-istandards m'għandux jerfa'hom iż-żgħir. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela mal-ġurnalisti hekk kif niżel fost il-bdiewa u r-raħħala waqt li kienu qed jagħmlu protesta paċifika kontra id-direttivi tal-Unjoni Ewropea li qed joqtu ħażin is-settur tagħhom. Il-Prim Ministru Robert Abela stqar li dan il-messaġġ se jgħaddih anke fl-istituzzjonijiet Ewropej meta jkun mal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea. Ejja nipproteġu l-ewwel lin-nistana. Dak huwa l-messaġġ ewlieni li jinnibgħatu wkoll lil dan is-settur tant importanti għal pajjiżna, is-settur agrikolu importanti wkoll għall-ambjent, għas-sigurtà tal-ikel li nista' nassigurhom ukoll huwa li bħalma kien hemm support sħiħ min-naħa tal-Gvern fl-iktar mumenti ta' sfida meta faqqet il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. Kif ukoll aktar riċentement fis-7 Ottubru li għadda sfidi kbar, però dejjem konna konsistenti wara dan is-settur anke waqt il-pandemija f'kuntest ta' sfidi kbar hemmhekk ukoll ir-reazzjonijiet min-naħa tal-Gvern iridu jkunu daqstant ieħor aggressivi biex das-settur tant importanti mhux talli ma nħalluhx imut imma nibqgħu ninċentivawh biex jerġa' jibda jikber. Hekk kif il-bdiewa u r-raħħala inġabru ħdej il-fosos tal-Furjana, il-Prim Ministru Robert Abela żarhom b'mod spontanju hawnhekk u tkellem mal-bdiewa u r-raħħala inkluż żgħażagħ li kienu preżenti f'din il-protesta. Dr. Abela sema il-karbit tagħhom partikolarment l-isfidi li qed ipoġġu qudiemhom dawn id-direttivi tal-Unjoni Ewropea. F'kumment lil ġurnalisti, il-Prim Ministru Robert Abela sostna kif dan iż-żmien ta' sfidi internazzjonali il-Gvern ta' għajnuna bla preċedent f'dan is-settur. Tajna għajnuniet bla preċedent, jiġifieri fejn jidħol l-inċentivar ta' xiri ta' makkinarju, għajnuna diretta minn fondi lokali, għajnuna wkoll minn fondi Ewropej. Fil-għajnuna li ngħatat lil dan is-settur dil-ġimgħa kelli l-opportunità nilqgħu wkoll il-Kummissarju responsabbli, il-Kummissarju Ewropew responsabbli minn dan is-settur u proprju rrimarka kemm pajjiżna huwa wieħed mill-iktar stati fil-fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea li jinvesti u jgħin lill-bdiewa li rajna llum hu għandek element ta' dwejjaq lej regolamentazzjoni Ewropea illi ngħid magħmula wisq fl-uffiċċju tal-burokratiċi u li tinjora r-realtajiet tan-nies illi sibhom ġewwa l-eliqi.